wasla lilkom minn Beauty Wisdom, Game Breaker u Lily's Health and Beauty. Antonello Bella jsellmilkom u jilqakom għad-49 episodju mis-sensiela l-intervista. Fil-programm tal-lejla sejrin nagħtu ħarsa lill-UEFA Europa League u l-andament ta' din il-kompetizzjoni sew fil-fażi tal-gruppi kif ukoll fil-fażi tal-playoffs li ser ikollna x-xahar li ġej. Għaldaqstant il-lejla miegħi fuq il-panel kif qegħdin taraw għandna lil Franco Ġus, partitarju tal-Atalanta, u l-uffiċjal għal relazzjonijiet pubbliċi tan Napoli Club Malta Aron Sammut li nixtieq nirringrazzja tal-li lejlu ġobhom jattendu għal dan il-programm. Passoltu jekk għandkom xi domanda lil mistednin tagħna jew xi kummenti fuq dan li qed niddiskutu l-lejla, intom tistgħu tagħmlu dan billi tħallu dak li tixtiequ tgħidulna fis-sezzjoni tal-kummenti illi hemm marbuta ma' din ix-xandira li qegħdin taraw bħalissa. Matul dan il-programm ukoll ser nkunu qegħdin naġġornawkom fuq 4 logħbiet li huma t-tieni leg tat-tazza EFL bejn Arsenal u Liverpool li bħalissa wara kwarta logħob ir-riżultat huwa dak ta' xejn b'xejn. Il-logħba mill-Koppa Italja bejn Roma u Lecce 3 minuti logħob ir-riżultat ukoll hawnhekk għadu ta' xejn b'xejn. Kif ukoll ser ikollna żewġ logħbiet mill-kampjonat BOV Challenge li huma Tarxi Rainbow Sangli Athletic u Rendi kontra Luqa St. Andrews. Dawn li l-logħbiet ukoll se nkunu qegħdin ikollna xi aġġornamenti minn għandhom grazzi wkoll il-Mark Xkembri li l-lejla apparti s-soltu xogħol ta' assistent tal-produzzjoni ser ikun ukoll qiegħed jinformani f'każ ta' xi bidliet fl-iskor f'dawn iż-żewġ logħbiet biex jiena wkoll nkun nista' naddihomkom waqt dan il-programm. Mela, wara din l-introduzzjoni tajjeb illi issa nibdew nitkellmu ftit mal-mistednin illi għandna l-lejla. U qabel xejn xtaqt nieħu ħarsa ġenerali fuq dak kollu li laqatkom sissa minn il-fażi tal-gruppi. Hello, hi Antonello, grazzi tal-istedina, hi Franco, ok. Naħseb il-fazi tal-gruppi kienet waħda interessanti ferm, għat nitkellmu dwar l-Europa League, bla dubju kienet waħda interessanti fej forsi kien hemm dawk it-timijiet li ma ġewx il-fuqnet fil-klassifika tal-kampjonat tagħhom, però mbagħad meta jiġu għall-Europa League dawn isu speċi ta' isibu r-refuġju tagħhom hemmhekk. Għaron il-permetti li ftit għadu kem daħlilna aġġornament minn ġewwa l-Emirates Stadium, Liverpool FC jiftħu l-iskor permezz ta' Diogo Jota fit-19 minuta għal daqstant Arsenal xejn Liverpool 1. Dan ir-riżultat il-Liverpool imorru għal-finali tat-tazza li Karabaw. Interessanti. Kif kontet ngħid kienet fażi interessanti għax kien daw it-timijiet li ma kienu sejrin forsi daqshekk tajjeb fil-kampjonat imma sabu r-refuġju tagħhom fl-Europa League u kif ukoll hemm dawk it-timijiet li forsi ġew minn daw mill-pajjiżi li mhumiex daqstan popolari għall-futbol, però mbagħad meta jilagħbu l-lob home tagħhom isek tħall tipo ġo gaġġata lil Junex. Il-Napoli esperjenzajnija meta labna kontra l-Legia Warsaw u anki kontra l-Spartak Moskow u żgur li kienu logħbiet diffiċilissimi. So naħseb jiena kienet fażi interessanti fejn kien hemm anki xi sorpriżi u ġew xi timijiet li kkwalifikaw jew oħrajn li ma kkwalifikawx fejn kienu mistennija jikkwalifikaw. U naħseb issa t-timijiet li hemm ħajbqgħu jagħtu l-almu tagħhom kollu biex jibqgħu javvanzaw iktar quddiem fil-kompetizzjoni. Franco, nsellimlek, l-opinjoni tiegħek bħala bniedem li kont forsi qiegħed tara din il-fażi tal-Europa League minn barra għalissa. Ekku, infatti dak li kont jisek rajt moħħi. Hemm aktar milli forsi dak li x'kienet jikkompeti wkoll x'dak li x'għajżid issa fil-Europa League, jiġifieri meta toqgħod qis issa li ħajkun hemm ċertu timijiet li ovvjament
ma rnexxilhomx ikomplu il-triq tagħhom fiċ-Champions League u issa ġejjin fl-Europa League. Nemmen li l-Europa League għandha kif anki dejjem kienet għandha tkun aktar interessanti, speċjalment forsi din id-darba meta hemm ċertu timijiet li jiena personalment qatt ma niftakarhom fl-Europa League. Barcelona, per eżempju, qatt ma niftakarhom jilagħbu fl-Europa League. Ġifieri naħseb li l-Europa League kif anki għal tajjeb Parol kien hemm sa ċertu punt kienet il-mod fejn forsi kien tajjeb wera ċertu potenzjal permezz ta' dawn il-logħob Ewropej. Sewa wis, mela, jidher li wkoll Franco għandu xi problemi bil-konnessjoni sakemm forsi Franco jerġa' jidħol lura magħna, ovvjament nifakkukom dan huwa programm live u sfortunatament dawn it-tip ta' intoppi jistgħu jiġru. Mar tajjeb. Mela, Franco, kien tajt ftit forsi tista' terġa' tirrepeti l-ħsieb tiegħek fil-qosor jekk jogħġbok? Mela kif kont qed ngħid, l-Europa League kien hemm timijiet fejn forsi ma kinux sejrin tajjeb fil-lig domestiku tagħhom u kienu sejrin tajjeb fit-tazza u viċi versa kien hemm timijiet li marru tajjeb fil-lig fil-Europa League u kienux sejrin tajjeb fil-lig. Ġifieri l-Europa League dejjem toffri xi ħaġa interessanti u naħseb hemm timijiet ukoll li ma nkunux nafu ħafna dwarhom u nsiru nafuhom through l-Europa League. Sewa wisq, niġu issa Aron biex nitkellmu naqra dwar it-tim li iżżomm miegħu inti, it-tim ta' Napoli, fil-fatt ukoll diġà qed naraw il-grafika relatata ma' tim ta' Luciano Spalletti, spiċċajtu il-grupp fit-tieni post fejn id-differenza tista' tgħid kienet iż-żewġ telfit li ksibtu ma' l-Spartak Mosca li eventwalment rebħu dan il-grupp. Sodisfatt minn dak li rajt għall-inqas f'din il-fażi mit-tim tiegħek? Iva, naħseb overall, naħseb li nista' ngħid li nħossni sodisfatt għax meta tikkonsidra tara il-klassifika tal-gruppi kollha u tara dik tal-grupp tan-Napoli, naħseb li l-grupp tan-Napoli kien l-iktar wieħed tkun battut. Jekk inti tara anki logħba tara min kien fil-qoċċata tal-klassifika tal-grupp tan-Napoli, naħseb it-timijiet kollha xi darba kienu fil-qoċċata tal-grupp, l-ewwel bdew il-Legia Warsaw, mbagħad in-Napoli, l-Leicester u spiċċaw fl-aħħar Spartak Moscow. So naħseb all in all naħseb iva ħossni sodisfatt. Ovvjament jibqalek dak id-diżappunt li fil-grupp tal-Europa League timijiet li huma fuq il-karta għar minnek ngħidu hekk xorta ma terbaħx il-grupp. So d-diżappunt jibqa' hemmhekk, ma naħseb jiena meta tikkonsidra li kif semmejt inti tajjeb tant Antonello, dawk iż-żewġ telfiet mal-Spartak Moscow setgħu kienu ta' diżappunt kbir għal moral tat-tim tan-Napoli, naħseb mbagħad fl-aħħar logħba kontra l-Leicester, in-Napoli qamu l-okkażjoni, rebħu l-logħba kif kellhom jagħmlu. U sfortunatament, meta tikkonsidra li fl-aħħar sekonda tal-injury time, il-Legia Warsaw tilfu penalti li kieku skurjaw in-Napoli kien jispiċċaw rebħu l-grupp, mela tajt ejja, għaddejna, ġejna t-tieni ma ġara xejn u toħroġ is-sodisfazzjon li għaddejt minn grupp daqstan diffiċli. Jiena nixtieq noħda naqra l-okkażjoni qabel ma mmur għad-domanda li jmiss biex insaqsi domanda lil Franco li bħala coach forsi jista' wkoll jispjega naqra xi ħaġa ftit teknika id-diffikultà li jkollhom daw il-coaches ta' livell. Meta jkollok logħba l-ħamis u mbagħad il-ħadd trid terġa' tilab. Kif il-fattur squad management? Kemm huwa diffiċli għal coaches għal nitkellmu fuq it-timijiet prinċipali? Naħseb it-timijiet il-kbar mhux ħanajt li ma jkollhomx problema, imma meta jkollok rosa twila mhux se jkollok dal-problemi. Avolja meta tinsemmu l-Europa League, ovvjament mhux qed noqtu forsi mhux ħanajt ma rridx inkun pastas u ngħid mhux se noqtu l-elite teams, imma jisu taf inti l-aħjar teams normalment ikunu fiċ-Champions League, imma xorta waħda nemmen
illi issib timijiet illi jafu illi din it-tazza jew dan huwa unur illi jixtiequ għandhom ċans juħduh forsi jżed mill-lig u naħseb il-fokus tagħhom ikun l-Europa League. Allura meta inti qed tipprepara tim, forsi għandek il-logħob fil-weekend, u mbagħad taf illi l-ħamis ħajkollok il-logħob u terġa' ħadelab fil-weekend, mhux dejjem kun tista' toħroġ bl-aħjar elementi. It-tim Italjani naħseb huma uħud minn dawk li jħobbu jserħu ċertu players meta kemm Europa League u kemm Champions League, jiġifieri forsi it-timijiet Ingliżi naraw ftit anqas. Almenu minn dak li nista' niftakar jien, imma jien naħseb ukoll mentalità tal-mod kif ikun preparat it-tim, jiġifieri meta tajt il-Lig Ingliż huma mdorrin biex jilagħbu logħob regolari u jilagħbu tista' tajt mhux l-ewwel darba kien ikollhom logħob within 3-4 days. Il-Lig Taljan għalkemm dal-aħħar ukoll qed ikun hemm anki ħafna logħbiet hekk, qishom għadhom ma derawx is-sistema ta' li jkollok logħob regolari. Allura xi ftit jew wisq issib forsi coaches li jgħidulek isma' ġejja logħba forsi fil-kampjonat kontra tim illi forsi jidher daqsxejn ħafif fuq il-karta u jgħid mela ejja forsi nserħu ċertu players li ħajkonna bżonnhom għall-lob Ewropew. Kif għadt, ir-rosa tat-tim, il-budgets li jkollok, il-players li jkollok, naħseb kollox idur ma' dawn l-affarijiet. Sewa wis, issa niġu biex nitkellmu ftit dwar timijiet illi kienu nistgħu ngħidu hekk sorpriża fil-grupp tagħhom. Qed nirreferi b'mod partikolari għar-rebbieħa ta' Grupp A, Olympique Lyon illi kisbu 16 punt minn 18, bit-tieni spiċċaw ir-Rangers u t-tielet l-Sparta Praga b'7 u l-Bront Bijal u b'4. U fi grupp H fej rajna l-West Ham jirbħu l-grupp bi 13 punt kontra l-10 ta' Dinamo Zagabria, 6 ta' Rapid Vienna u l-5 tal-Genk. Kemm temnu li wiriet bħal dawn jistaw jgħinu sew il-Lyon u sew l-West Ham javvanzaw f'din il-kompetizzjoni. Ħanuħun għal-puntija Karon. Iva, kif għattajt inti tajjeb sew, Antonello, naħseb il-Lyon u l-West Ham kienu forsi sorpriżi anki għall-ammont ta' punti li ġabu fil-gruppi għax jekk inti tikkonsidra wkoll tara kif sejrin waqt l-istaġun fil-kampjonat domestiku tagħhom, it-tnejn li huma għalkemm mhux qegħdin top fuq net, xorta qegħdin ma ta' fuq. So il-punti li ġabu 16 punt, saħansitra fejn kien Lyon kważi tista' tgħid irdupjaw il-punti li ġabu r-Rangers. Tajtija, hija sorpriża. Però anke meta inti kif semmejna, meta tikkonsidra u anke semma Franco qabel li daw forsi fil-kampjonat tagħhom ikunu din so tajjeb imma mhux daqshekk. U mbagħad kif semmejna sibu r-refuġġju tagħhom ġew l-Europa League. Jagħtu kollox hemm, għandhom in-nies tagħhom imorru fil-home matches tagħhom ispeċi jmorru għall-okkażjoni u għalhekk ikunu jridu li speċi ma jiddiżappuntawhomx. U naħseb il-fatt li ġabru daqsdaw punti kien jixirqilhom bla dubju, iddominaw il-grupp tagħhom, forsi anke d-Dinamo Zagreb li ġew it-tieni, forsi kienu daqsxejn sorpriża għax daw ftit ta' snin ilu konna narawhom ukoll fiċ-Champions League. Din is-sena pparteċipaw fl-Europa League. Jekk inti tikkonsidraw kif semmejt l-ewwel il-grupp tan-Napoli, l-Spartak Moskow kienu t-tielet jew r-raba' sit sa fejn fien u daw spiċċaw rebħu l-grupp. So, fl-Europa League, naħseb għalek sabiħa, l-istess kien Conference League jinġru affarijiet bħal daw. U naħseb li titfaw kol naqra prestiġu kol f'daw it-tazzi, meqjusa mhux daqstant importanti daqs il-Champions League, però l-inqas ikun daw it-timiet li ma tkunx forsi smajdu daqshekk u mu l-okkażjoni. Sa dan it-tant għandna wkoll aġġornament mill-BOV Challenge League Luqa St. Andrews jiftħu l-iskor kontra Rendi Laki Ċisuban Wagu jiskurja il-gowl għat-tim ta' Ħalluqa għaldaqstant Luqa wieħed Rendi xejn mill-kampjonat BOV Challenge League.
Qabel ma marru reklami, issa xtaqt li nitkellem fuq it-timijiet li ġew relegati mill-UEFA Champions League u fost l-oħrajn din is-sena għandna timijiet bħal Barcellona, Borussia Dortmund, Atalanta u Sevilla. Kemm taħsbu li ir-relegazzjoni ta' daw flimkien ma' l-Atalanta li wkoll f'dawn iż-żminijiet kienu tim li realtà ġdida fil-kompetizzjoni Ewropej ser jgħinu biex il-livell tal-UEFA Europa League ikompli jola. Franco, nibda bik d-darba x'iktar li l-ek tinvolvi. Semmejt l-Atalanta. L-Atalanta tista' tajt sa 4 snin ilu ħadd ma kien jobsol li ħajkunu wieħed mit-timi Italjani li ħajkompetu fit-tazzi. Biss kif Franco, permetti li sekonda, għandna aġġornament mill-Istadio Olimpico din id-darba fejn Lecce fetħu l-iskor kontra Roma wara 18 minuta lob Arturo Calabresi jiftaħ l-iskor għat-tim ta' Lecce kontra it-tim ta' Jose Mourinho. Lecce 1, Roma xejn. Tista' tkompli, Franco. Tajjeb, mela kif kont qed ngħid l-Atalanta saf is-sinilu qas kienu jikkompetu kien ikollhom tazzi Ewropej. Ġifieri dal-aħħar snin għalkemm orrajt it-tim issa tajt meta tara t-tim tal-lum il-ġurnata komperi ma' xi ftit snin ilu, tim huwa tim jiena nemmen li huwa tim li huwa preparat ukoll biex jiċċallenġja għal-lig. U ovvjament il-prestazzjonijiet ta' dawn l-aħħar snin fil-kampjonat, anki fil-kampjonati u l-lop Ewropew, u rew li jistgħu jagħtu l-logħba l kulħadd. Jiena ma nistax ninsa il-logħba spettakolari li kienu labu ġewwa Anfield fejn kienu rebħu mill-Liverpool 2-0 sena l-oħra ġifieri u logħbiet oħrajn illi kellhom kontra timijiet li tista' tgħid isieb kwotati minnhom. Meta jkollok tim bħall-Atalanta ġifieri u teams oħrajn li forsi ma jkollhomx dik il-pressure kif forsi għandhom timijiet ta' ċertu portata. Naħseb it-tim xi ftit jew wisq m'għandux jitlef. Allura dak bażikament tajjeb li jiġi tista' tgħid ħajkun kollu plus u l-pressure ikun dejjem fuq l-avversarji. Ġifieri semmejna wkoll il-Barcellona. Meta toqgħod qis il-Barcellona tista' tgħid kull sena kienu jew kien hemm stennija li l-Barcellona jkun wieħed forsi mit-challenges tal-Champions League u dis-sena ġara li ġara. Mhux sempliċement fit-tazza biss għax anki toqgħod issegwi l-kampjonat Spanjol. Il-fatt orajt inbidel il-coach, kellhom ħafna problemi u ġraw ħafna affarijiet, ġifieri forsi m'għadhomx dak it-tim li kienu fil-passat, imma l-isem Barcellona dejjem jibqa' isem ta' prestiġju u il-pressure li tilab kontra l-Barcellona jew inkella tim għandu xitlef meta jilab kontra l-Barcellona. Fakkarniex, Franco, tfakkarniex. Ija, ma. Napoli Barcellona ħadkellmu fit-tieni parti tal-programm. Il-futbol ekku, ġifieri da bħal meta ħankompli fakrek aktar, da bħal meta tilab kontra l-Juventus. Mhux hekk. Ġifieri bla ma trid, il-pressure dejjem ħajkun fuq forsi li sjed timi rinomat. Ġifieri illum il-ġurnata jiena għaddisi dejjem jgħid il-futbol u llum il-ġurnata aktar minn qatt qabel. Illum jekk għandek il-passjoni, jekk għandek il-grinta, jista' tilab kontra l-Juventus, tilab kontra l-Barcellona, tilab kontra min tilab. Alright, kif ħatkun dakinhar u dawn il-lobit kemm tal-Champions League u kemm tal-Europa League. On the day, ġifieri mhux bħal kampjonat, jien naf tajt fallejt u tajt forsi se nirkupraħ. Issa aktar u aktar f'dal-fażi fil-group stage kien hemm momenti fejn anki ġrat l-Atalanta. Franco, permetti li ninterrompi għax għandna aġġornamenti ieħor din id-darba mill-ground taċ-Ċentenarju. Sengli Athletic jiftħu l-iskor kontra Halta 20 grazzi għal Matteus De Lucena
Guariento fit-19 minuta Sengli Athletic wieħed tal-xi Rainbows xejn. Skużani kalli nerġa' ninterrompi imma Kontet Atalanta mal United. Atalanta mal United. Mela. Franco jidher minuta ftit Franco xi jidher reġa' għandek xi problemi ta' konnessjonijiet qed tismana? Iva tisimak. Tajjeb tista' tkompli. Kontet ngħidlek hemm dwar l-Atalanta mal United hija logħba li tista' tgħid kienet it-turning point għalfejn dis-sena. Ovvjament, kieku rebħu l-aħħar logħba kienet tkun storja oħra, ma il-fatt li tkun tnejn b'xejn minn fuq. Forsi riżultat mhux mistenni ngħidu hekk ukoll għax niftakar dakinhar ħadd ma stenna li l-Atalanta ħajkunu tnejn b'xejn minn fuq kontra l-United. Imbagħad fit-tieni ħaf ġew Old Trafford li nexxielhom idawru l-logħba fejn tista' tgħid it-tim ġie trasformatu u l-logħba intrebħet mill-United. Ġifieri dawn huma l-Europa League, il-Champions League, dal-fażi huma logħbiet illi minkejja forsi li tkun tajjeb jew minkejja li forsi tkun aħjar, jekk on the day you don't perform, ġifieri ġrat lin Napoli wkoll. Kien hemm ħafna logħbiet fejn in-Napoli forsi jilagħbu ma' ċertu timijiet. Niftakar forsi mhux daqshekk kwotati u Roma ġrat ukoll meta ġifieri Mr. Żball qalaw 6 qed nipprova niftakar it-tim x'kien. Bodo Glimt. Eżatt, jiena personalment qasma smajtu dat-tim, jiġifieri kieku tajt taqla 6 mal-Bayern jew lajt 6 mal-Barcellona kif mhux l-ewwel darba li qalaw, jiġifieri ma il-futbol. Roma dis-sena ma ishom qed jieħdu għana drawa li jġibu ċertu riżultati diżastrużi qed naraw is-6 li qalaw mal-Bodo Glimt, issa qed narawhom qegħdin minn taħt fil-Koppa Italja. Jiġifieri Koppa Italja anke l-bieraħ kienu minn taħt l-Inter eżattament, imma l-Inter kienu minn taħt kontra tim tas-Serje A. Ir-Roma bir-rispett kollu lejkun ħadd ma tim li qiegħed fis-Serje B tistenna li fil-fatt ukoll Turja li Mourinho ta' kummenti li qal Mourinho fej qal ukoll li ir-Roma iżhom m'għandhomx dik il-backup squad. Fil-fatt kien qala wara l-logħba tal-Bodo Glimt. Wara ngħidlek Antonello inti taf iżjed illi meta bir-rispett kollu il-Lecce, il-Lecce m'għandhomx jitilfu. Jiġifieri da bħal Spezia mal-Milan, ma fis-sens minke jiġru tant affarijiet meta jkollok tim li hu kwotat iżjed jew huwa favorit. L-underdog dejjem m'għandux jitlefu, jiġifieri għalih jagħmel jekk on the day jinsertalu jiġi kollox tajjeb u jirbaħ. Good to him, proset, il-pressure dejjem fuq it-tim li huwa ngħidlina li żjed renomatu, jiġifieri bħal kollox fil-ħajja jiġifieri. Biss, dak hu sabiħ tal-futbol fl-aħħar mill-aħħar kieku kellna noqogħdu naraw il-logħob u nkunu nafu ngħidu isma' x'tim tajjeb kontra tim inqas tajjeb, it-tim tajjeb dejjem ħajħroġ rebbieħ. Kieku nistgħu naqbdu ma naraw xejn ma is-sabiħ tal-futbol fl-aħħar mill-aħħar huwa fejn tara tim li forsi qatt ma smajt bih jew tara tim li forsi minn għalik m'għandux ċertu potenzjal u jirnexxielu joħroġ l-aħjar tiegħu. Ġifieri meta wieħed qed tiftakar bħalissa fl-Ajax. L-Ajax sod qis dal-aħħar snin. Ara kemm bijaw players u kemm kellhom timijiet, jiġifieri bijaw u baqgħu b'saħħithom u sirna nafu bi players ta' ċertu stoffa. Jiġifieri il-futbol fl-aħħar mill-aħħar dak is-sabiħ tiegħu wkoll. Illi jkollok l-inqas timijiet illi jibrillaw u jissuperaw timijiet aħjar minnhom. Aron, il-kummenti tiegħek fuq il-livell attwali tal-UEFA Europa League jekk jogħġbok? Iva, le, il-fatt li issa niżlu daw it-timijiet minn Champions League għal Europa League jżid fil-prestiġju tal-Europa League. Ħana forsi ħafna jgħidu l-Europa League biċċa tazza, jiena ngħid li timijiet bħal Napoli li biex terbaħ tazza tittamel weda, so mbagħad ħa noqogħdu speċi ta' nisnobbjaw l-Europa League, ngħid inkunu sort of superior fejn m'għandniex għal xiex. Meta ħad tiġi din it-tazza ta' Europa League, it-tim tan-Napoli għandu jinżel
Għajsotira final ta' Champions League għal le u niprofaw naslu iktar qoddim. Issa l-fat li nizlu daw it-timijiet mill-Champions League. Kif semmejti komplika il-prestiġu, jena naħseb li l-UEFA għamlet biċċa xogħol tajba fuq għadin, għax forsi jekk qabel l-Europa League kienet tibqa' titqies bħala it-tazza sekondarja, bidħul ta' daw it-timijiet, issa ma tibqax it-tazza sekondarja, mhux qed ngħid ħad tkun bl-istess ammont ta' prestiġu u finanzjarjament das il-Champions League, far from it, però għall-inqas meta tara l-Barcellona, s-Sevilla, il-Borussia Dortmund, l-Atalanta nifisom, so da ħajkompli jagħmel ċertu onur. U jiena naħseb perswas li n-Napoli, u anki l-Atalanta li issa niżlu l-Europa League, mhux se jgħidu jħammurna bl-Europa League, forsi bħalma minna aħna il-ġimgħa l-oħra meta labna mal-Fiorentina fil-Koppa Dalja, imma le, dina ħatintlab ċertu prestiġju. U l-istess ħaġa bażikament sar ukoll mill-Europa League għal Conference League. So dawk it-timijiet li ġew it-tielet, tipo bħal Leicester fil-grupp tan-Napoli, issa daw ħajlabu u ħemplu jagħtu ċertu ammont ta' ċertu prestiġu ġewwa il-Conference League. So naħseb hija sistema tajba tipo ta' relegation system bħal il-Nations League tan-nazzjonijiet. U naħseb iva li għandha tkun fażi iktar interessanti issa kellha jrid once li anke issa tispiċċa tazza tal-Afrika jerġgħu jidħlu daw il-second round. U jalla li aħna noħorġu minna bid-daħka fuq fomna. Mela, grazzi Aron, għalissa ser morru waqfa qasira ta' riklami. Kif nidħlu lura ser nitkellmu iżda fid-dettal dwar il-fażi tal-playoffs u koll għandna xi domandi u xi kummenti minantkom qed tissegwu l-programm tagħna illejla. Għal daqstant ibqgħu magħna. Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Żuru wkoll Nails by Xarowna fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Idħlu fid-dinja ta' Pokémon flimkien ma' Game Breaker. Il-kollezzjoni ta' trading cards ta' Pokémon tinsab disponibbli għandna flimkien ma' l-lobit kollha li Nintendo Switch ħareġ għal din is-sensiela. Barra minn hekk matul dan ix-xahar se jkollna wkoll l-aħħar logħba ta' Pokémon Arceus. Mela x'qed tistenna? Ibbukkja l-kopja tiegħek ta' din il-logħba għal Nintendo Switch mingħand Game Breaker u jibqa' ċert li m'intix ser titlef l-aħħar avventuri ta' Pikachu u sħabu permezz tal-logħba Pokémon Arceus. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Lily's Health and Beauty, għall-aqwa prodotti ta' nutrizzjoni, make-up u aċċessorji. Żuru l-paġna ta' Lily's Health and Beauty fuq Facebook għal iżjed informazzjoni. Merħba lura t-tieni parti tal-programm l-intervista tal-lejla, il-produzzjoni ta' diskussjoni illi kullha ta' 5 filgħaxija it-tim tal-Kamra Sportiva intellawlkom u nittamaw l-koll qegħdin teħdu piċir segwu l-programm tal-lejla. Illum miegħi Antonello Abela għandna lill-partitarju tal-Atalanta Franco Aġus u lill-uffiċjala relazzjonijiet pubbliċi ta' Napoli Club Malta Aron Sambut. Infakrukom illi jekk hawn xi ħadd li forsi jixtieq jisaqsi xi domanda l-mistednin jew għandu xi kumment x'jagħmel dista jagħmel dan fis-sezzjoni illi għandna marbuta ma' din ix-xandira. Biss qabel ma naraw ukoll xi ftit domandi li għandna, ftit aġġornamenti mill-logħbiet li hemm għaddejjin bħalissa. Tazza IFL Arsenal xej Liverpool 1, Coppa Italia Roma xej Lecce 1, Kampjonat BOV Challenge Tarshin Rainbows xej Senglia Athletic 1, Rendi xejn
Luqa wieħed dawn huma ta' Challenge League sezzjoni B. Grazzi wkoll il-Mark Xkembri illi qiegħed ukoll iżomna aġġornati fuq dak kollu illi qiegħed jiġri f'dan fiż-żewġ ġobit li għandna fil-Ground ta' Ċentinarju u fil-Victor Tedesco Stadium fil-Ħamrun. U Mark fil-fatt għandu domanda għal Franco u oħra għal Aron li jixtieq jistaqsi. Mela ħanibda bid-domanda li hemm għal Franco. L-Atalanta huwa tim li jiskurja ħafna goals imma li jsofri wkoll. X'opinjoni għandek dwar Demiral? Dwar Demiral. Demiral l-istess balji li kien jagħmel mal-Juve qed jagħmilhom mal-Atalanta. Ġifieri Demiral għalkemm fiżikament huwa plejer b'saħħtu, nemmen li għandu ċertu nuqqasijiet meta jiġi biex jiddefendi. Ġifieri ma trid tkun xi għaref taraħ, ġifieri ovvjament il-lob tal-Atalanta il-fatt li jilagħbu bi-tlieta wara bażikament il-lob tiegħu kollu il-lob ta' Gasperini kollha triforti, ġifieri ħajkollok ħafna one-to-ones fid-difiża u Demiral fejn tidħol saħħa ninżalu l-kappell biss teknikament nemmen li għandu ħafna nuqqasijiet u mhux l-ewwel darba illi sofrejna l-Atalanta sofrew ċertu goals minħabba Demiral. Ovvjament il-fatt illi Gasperini xtaq il-Demiral wara kien telaq qed nipprova ntakar palissa li semgħu ma' Tottenham kien imbieħ il-plejer iċ-ċentrali bħalissa mhux qed niffigurja. Mhux qed jiġi li frasi bħalissa ma naf qed tajt. L-Arġentin. Romero kien bażikament l-istess. Kien plejer b'saħħtu, kien nemmen li kien teknikament aħjar iżjed, kien aħjar minn Demiral, biss meta mbagħad tara il-kampjonat l-andament ta' Demiral minn mindu ġi sissa nemmen illi improvja, ġifieri huwa plejer validu biss għandu dawk in-nuqqasijiet. Ġifieri l-Atalanta għandha ħafna mill-goals li għalaw ħafna minnhom tista' tgħid huma żbalji tad-difensuri jew inkella meta jinqabdu ċertu mod illi l-opponents ikunu superjuri numerically. Ġifieri il-bqija l-Afrimor Haytham dak hija l-logħba ta' Gasperini. Jiskurjalek 5 u jaqlalek 3. Ġifieri għalih naħseb l-aħħar mill-aħħar huwa coach illi għandu l-players u kollha sittajt kollox, għandu l-players li nemmen li huma għandu tim ta' players fiżikament nemmen wieħed mill-aħjar timijiet fiżikament fl-Italja u dan jidher ukoll meta jiġu biex jilagħbu fl-Ewropa. Ir-ritmu tal-lob tal-Atalanta meta tikkomparah ma' timijiet oħra Taljani nemmen li huwa veloċi iżjed minn oħrajn. Ovvjament m'għandux players forsi tekniċi kif għandhom players oħrajn, kif għandhom timijiet oħrajn Taljani, imma llum naħseb fil-futbol il-fiżik u il-physical aspect tal-logħba sar importanti u biex ma ngħidlekx sar superjuri iżjed minn players forsi li huma tekniċi u forsi aktar kapaċi jafu x'jagħmlu bil-ballun. Illum il-logħba tal-futbol saret iżjed aggressiva u jekk ma jkollokx players fast, jekk ma jkollokx players li kapaċi ikunu hemmhekk u jkunu b'saħħithom, ikunu preparati li jiġru tul id-9 minuta it-tim in ġenerali ħajbati. Naħseb dak kull ħsieb tiegħi jiġifieri mhux qed ngħid li bil-fors kulħadd irid jagħmel miegħi, ma naħseb dak kull ħsieb. Ovvjament kulħadd għandu id-dritt tal-opinjoni tiegħu sa dan it-tant ġewwa l-Emirates it-timijiet imorru għal-ħin tal-mistrieħ Arsenal xejn Liverpool 1. U għandi domanda issa għal Aron
li naħseb hija domanda inevitabbli f'dan l-istadju għax qed nitkellmu fuq il-kustjoni Lorenzo Insigne u prattikament Mark talab l-opinjoni tiegħek fuq dil-kustjoni u jekk taħsibx li tista' taffettwa l-wirjiet tiegħu minn issa sal-aħħar tal-istaġun. Naħseb il-trasferiment ta' Insigne kienet xi ħaġa inevitabbli. Dik kienet ilha ġejja ftit hemm ħafna jdut ta' ġlied intern saħansitra anke minn sentej ilu meta kien spiċċat kaċċa Ancelotti li qalu l-Insigne kien wieħed li beda kollox, so naħseb minn hemm il-relazzjoni ta' Insigne mal-President De Laurentiis naħseb li tsejra lura. Mbagħad isploda kollox meta faqqat il-COVID, il-President De Laurentiis rid jara kif jagħmel biex inaqqas il-ħruġ finanzjarju tiegħu u beda b'eżerċizzju li jnaqqas il-pagi. U Insigne kien wieħed minnhom mhux wieħed mill-iktar li għandu paga bħalissa man Napoli sa fejn fien ċirka 5 miljuni u De Laurentiis qallu isma' flok biex inġedlek il-kuntratt inżommlok l-istess paga naqqas ilu 3.5. So jiena naħseb kull bniedem meta jmur xi ħadd fuq u minn ħadd ma isma' naqqaslek il-paga żgur ma jagħmilx gost u ovvjament jibda jħares għall-interessi tiegħu. Naħseb imbagħad għall-inqas Insigne forsi wera rispett lejn niesu lejn il-belt tiegħu da fl-aħħar mill-aħħar Insigne huwa Napolitan u qal isma' jien musta nilgħab ġol Italja, ma rridx nilgħab kontra Napoli. Inserta li ġew daw ta' Toronto li minn kif qal il-President tagħhom skopra b'Insigne minn fuq l-internet, kienet forsi naqra xi ħaġa sensazzjonali ma hekk qal u naħseb jiena l-ambjent tal-futbol Amerikan tistennija xi ħaġa bħal din. U fl-aħħar mill-aħħar spiċċa firma l-kuntratt u ħajmur fl-aħħar tas-sena. Forsi id-diżappunt huwa ovvjament li jiena bħala supporter tan-Napoli huwa dispjaċir kbir li ħanispiċċaw mingħajr Insigne għax fl-aħħar mill-aħħar Insigne huwa stilla t-tim ta' Napoli u mhux biss tan-Napoli ma wkoll għan-nazzjonal Taljan għax kien determinanti f'numru ta' sitwazzjonijiet u l-fatt li musa jibqa' ma' Napoli hija xi ħaġa diżappunt. Però fl-aħħar mill-aħħar jiena naħseb imbagħad players kbar man Napoli ġew u telqu u ġew replace oħrajn u kollox baqa' għaddej. So li naħseb kienet xi ħaġa inevitabbli, issa naraw kif saqsa is-semmiħa u hekk naraw jekk il-prestazzjoni tiegħu se jinbidlu. Jiena ma naħsibx, jiena naħseb li Insigne huwa professjonali biżżejjed li jaf x'għandu jagħmel, tinsiex kif semmejtlek l-ewwel huwa Napolitan stess, so naħseb li jġib ukoll rispett lejn niesu u naħseb jiena l-aħħar ftit xhur li fadallu jilgħab mat-tim tan-Napoli ħajjagħmel l-almu tiegħu kollu biex ikompli jara lil Napoli l fuq u fl-aħħar mill-aħħar ukoll jiddefendi l-interessi tiegħu u jibqa' mfakkar bħala plejer kbir li għamel l-istorja tan-Napoli. Mela nixtieq ukoll nieħu l-okkażjoni biex insellem il-Mattias Skawki u lil-Clive Psajla żewġ partitarji ta' Napoli li wkoll batu jsellmu lilek Aron. Fil-fatt Clive qalilna Nsellmilhom. Forza Napoli sempre grande Aron u wkoll insellem il-Jesse De Giorgio li saħansitra qed issegwina minn ġewwa l-Ingilterra voldiri neħu pjaċir ukoll dan il-programm qiegħed ukoll joħroġ lilin minn xtutna li huwa wkoll sinjal tajjeb ta' xogħol siwi li ta' xogħol kbir li qed ikollna sew jilli qed nippreżenta u nipproduċi l-programm kif ukoll it-tim tiegħi li bla dubju tim tal-Kamra Sportiva fosthom Mark Xkembri illi huwa naħseb bniedem illi bix-xogħol tiegħu qiegħed ukoll jgħin biex ikollna programm ta' livell jidher li għandna aġġornament ieħor mill-kampjonat BOV Challenge Tarxin Rainbows iġibu draw kontra Senglia Athletic, Matthew Tabone jiskurja fit-38 minuta għal daqstant Tarxin Rainbows wieħed Senglia Athletic wieħed u anki fl-Istadju Olimpico għandna gowl ieħor din id-darba Marax Kumbulla iġib id-draw għal Roma fl-40 minuta għal daqstant Roma wieħed Lecce wieħed. Lura issa għall-Europa League u niġu biex nagħtu naqra ħarsa lejn il-Poloz kif ġew ta' dina il-kompetizzjoni u kol sernurukom grafika bil-Poloz kif ġew tal-fazi tal-playoffs fejn issa ser naraw it-timijiet li spiċċaw
it-tieni fil-gruppi jilagħbu kontra t-timijiet illi ġew relegati mill-UEFA Champions League u għandna dawn il-lobiet għandna l-Atalanta mal-Olympiakos, għandna il-Barcellona kontra Napoli, Borussia Dortmund Rangers, Porto Lazio, Red Bull Leipzig Real Sociedad, Sheriff Tiraspol Braga, Sevilla Dinamo Zagabria u għanna il-Zenit li ser jilabu kontra il-Betis Sevilla. U inevitabilment id-domanda li jmiss ser tmur il-Aron. Bla dubju Napoli-Barcellona ser tkun il-logħba ewlenija ta' din il-fażi tal-playoffs. Kemm temmen li tistgħu tikkwalifikaw għat-tieni round propju ta' din il-kompetizzjoni fid-dawl tas-sitwazzjoni attwali taż-żewġ timijiet? Realistikament. $1 million question din, Antonello. Ovvjament il-qalb tajli ikva li ħanaddu, pero Franco semmija l-ewwel għalkemm il-Barcellona dis-sena żgur mhijiex waħda mill-aqwa staġuni tagħhom għal dawn l-aħħar snin sa fejn fina għandu jkun jipparteċipaw fl-Europa League wara xi 20 sena jekk minn is-sejjer. 2003-2004 kienet l-aħħar darba. U dak l-istaġun ukoll kienu bdew ħażin il-Barcellona, niftakar kienu ġabu lil Davids u mbagħad kienu wassalhom għat-tielet post saħansitra. Eżatt, però ma jfisser xejn. Il-Barcellona xort għandhom il-prestiġi tagħhom, xort għandhom l-onur, żgur il-fatt li ġa niżlu miċ-Champions League u marru fl-Europa League. U ġa waqqgħu l-isem tagħhom, u mbagħad jerġgħu jinqalgħu mal-ewwel, jiena naħseb li żgur jagħmlu l-almu tagħhom kollu biex dan ma jsirx. Ovvjament imbagħad min-naħa tan-Napoli wkoll aħna rridu nqogħmu l-okkażjoni. Sentej ilu labna din l-istess logħba fiċ-Champions League, kont preżentina wkoll niftakar hemmhekk fil-Stadju San Paolo dak iż-żmien kien hemm atmosfera elettrizzanti. Jien naħseb sforzi il-Covid ukoll dis-sena mhux se jkun hemm il-ground mimli, però jiena naħseb il-belt ta' Napoli u t-tim ta' Napoli u l-plejers ta' Napoli, jiena naħseb ħajamlu dak kollu possibbli biex jgħaddu minn din it-tazza. Nisperaw li nilħu nirkupraw xi żewġ plejers oħrax, naħseb jiena Diċembru u Jannar kienu xarej mill-ar għat-tim ta' Napoli għax kellna n-numru ta' plejers li kienu bejn weġġajn, bejn Covid, bejn marrulna għat-tazza tal-Afrika, nilħu nirkupraw minnhom. Ġabdew jiġu xi plejers lura u suppost jekk minn is-sejjer żball sa 17 ta' frar meta jkun hemm l-ewwel logħba jiġu lura dawk il-plejers li labu fit-tazza tal-Afrika. So, ċansiet huma li nkun qed nilagħbu b'full team. U jalla li dak it-tim li ħajnżel fil-ground, fil-logħba home u fil-logħba away, ituna dak ir-riżultat mixtieq u ngħaddu għar-round li jmiss. Franco, min-naħa l-oħra, intom l-Atalanta jmiskom tilagħbu kontra tim b'tradizzjoni qawwija fit-tazzi Ewropej, l-Olympiakos. Jiena nemmen li dan kapaċi jkun konfront ħafna bilanċjat, biss nixtieq ukoll li nisma' tiegħek fuq din il-logħba jekk jogħġbok. Jekk mister żball, l-Olympiakos qegħdin l-ewwel fil-kampjonat Grek. Ġifieri il-fatt li ħadd ilgħab kontra l-leaders tal-kampjonat tajli orajt il-futbol Grek illum kif anki għad qabel kull team, kull pajjiż għamel il-progress tiegħu u nafu biżżejjed il-Greċja x'kapaċi jagħmlu wkoll. Ġifieri ftit snin ilu wkoll irnexxielhom jirbħu it-tazza Ewropea bħala nazzjoni. La ma ninsew ukoll l-Olympiakos kienu qed jagħmlu żmien ikunu regolari wkoll fil-UEFA Champions League għal-dastant huwa wieħed mill-iktar timijiet esperti li hemm fit-tazzi Ewropej. Ekku, f'dal-istadju meta tista' tgħid ħatilab inqata' l-group stage u ġejjin il-logħbiet miż-żewġ logħbiet ngħid tilab home u tilab away. Ovvjament, għandek żewġ logħbiet illi tista' tgħid kif ħatkun on the day, ġifieri kull logħba ħatkun b'saħħitha, ħatkun deċiżiva. Nemmen ukoll kif anki Alaron jaffettwa wkoll kemm ħajkollok skwadra kompluta għax
qed ninsew aħna bħalissa illi għalkemm forsi hemm ċertu problemi ta' tazzi u ta' kompetizzjonijiet oħra, naħseb li kbar problema t-timijiet huwa l-COVID. Ġifieri meta qed ikollok timijiet illi tista' tgħid qed ikunu mingħajr ċertu players minħabba l-COVID u din qed tiġri tista' tgħid il-kull tim. Narawha kull weekend nisimgħu diversi timijiet min għandu 2, min għandu 4, min għandu il-fatt li dawn 24 hours qabel il-logħba qed jaħdilhom it-test u għandek iċ-ċans li jkollok players illi jaqbżulek il-logħba għalfejn għax forsi tkun laf ma' tim illi kellu każijiet u iċ-chances li ma tilabx full team kibret. Qabel forsi kellna l-injuries biss, issa qed ikollok dal-imbirek COVID ukoll. Ġifieri il-fatt li dawn 24 hours. Eżattament. Mela, nitlob ukoll qed nara fida sterna forsi nitlob lill-panel jekk għandkom xi mobile silent jistgħu wkoll jieħdu naqra paċenzja għaliex ukoll taffettwanna wkoll ix-xandira. Aron, lura lik issa u ġala darba qiegħed hawnhekk nixtieq li forsi tina l-aħħar aħbarijiet minn Napoli Club Malta jekk jogħġbok. Iva, dis-sena hija sena importantissima għalina bħala klabb għax ħanalqu 30 sena mitwaqqif tal-klabb tagħna. Naħseb jekk tikkonsidra bħala klabb aħna nikkonsidraw luħna bħala klabb żgħira ovvjament m'għandniex l-istess ammont ta' membri li għandhom l-Inter Club u Malta, il-Milan, il-Juve u t-timiet Ingliżi. Għandna n-numru tagħna kuntenti bih u nipprovaw kull sena nippruvaw inkabruh, però naħseb jiena jekk tikkonsidrana u li ilna għaddejjin daw 30 sena, naħseb huwa tragward importanti ħafna. Dan kollu grazzi għal mibki President Franz de Bono li tul is-snin għamel xogħol kbir biex il-klabb jibqa' għaddej. U naħseb jiena it-tagħlim li tagħna u f'dawk is-snin ta' tmexxija tiegħu ħadnieh bħala kumitat issa. U qed nagħmlu xogħol kbir anke fil-premises tagħna li għandna l-Mosta u hawnhekk nistieden l-isħab is-supporters tan-Napoli biex jattendu biex ġaru għall-logħbiet għax kull ġimgħa dejjem qed nimpruvjaw il-premises tagħna b'affarijiet ġodda biex inkomplu nimmodernizzaw il-klabb. Ftit tal-ġimgħa ilu kellna wkoll nistgħu ngħidu sfortunatament fl-aħħar mill-aħħar il-preżenza ta' Hugo Maradona li jiġi Diego Maradona li x'tgħidilna fuq din il-mawra? Iva, aħna Hugo Maradona ġi għaw Malta anki bis-saħħa tal-Ormi Football Club nersi li ġabu hawnhekk għall-okkażjoni biex jagħti xi sessjoni ta' taħriġ lit-tfal tagħhom. Ovvjament aħna minna ħatana wkoll tkellimna mal-Ormi Nursery u Hugo kien ġi fil-klabb tagħna ben volontieri speċi ta' u ġi u ftaħna rokna fil-klabb fejn għamilna su tifkira tan-niċċa li hemm ġewwa Napli, niċċa li tfakkar il-Maradona u ġi u vera ħagost magħna u aħna ħadna gost ovvjament bil-preżenza tiegħu. Sfortunatament ftit tal-jiem wara ħallina b'mod sorpriża ħadd ma kienet jistennija li spiċċa ħallina. U xokjatna nkun onest miegħek għax ftit tal-jiem qabel konna qed nitkellmu miegħu. Kemm kien disponibbli magħkom il-partitarji? ħafna ġifieri ħafna meta kien hemmhekk kien hemm numru ta' partitarji li ġew u firma flokkijiet, firma kodba u għamlilna speech żgħira, so kien ħafna disponibbli huwa kien raġel li ferm u naħseb jiena kien ta' onura li l-għajnieh fil-klabb tagħna. Issa fil-ġimgħat li ġejjin hekk Alla jrid ħankomplu naħdmu biex din 30 sena niċċelebrawha bil-kbir. Nisperaw li ma jkollniex xi restrizzjoni tal-COVID li konna naqsu l-avvenimenti, però m'hemmx tagħmel konna nimxu ma' restrizzjonijiet, però qatt naħdmu flimkien il-kumitat huwa ħabriki jiltaqa' b'mod regolari, mhux biss għall-logħob imma anke f'laqgħat formali. U fil-ġimgħat li ġejjin hekk Alla jrid kitru l-Facebook page tagħna ħankomplu nħabbru attivitajiet
li se jkunu hemm mal-membri tagħna u hekk Alla jrid niċċelebraw bil-kbir dan-l-avveniment. Fil-fatt ukoll nieħu l-okkażjoni biex fissem it-tim tal-Kamra Sportiva nawguralkom għal 30 sena anniversarju illi Ringrazzjak. ser ikolkom. L-aħħar domanda li xtaqt insaqsikom hija x'għandu wieħed jistenna mill-sitt logħbiet l-oħra li għandna fuq din il-fażi. Nixtieq li forsi l-enfasi għalkemm tkun fuq is-sitt logħbiet per se tkun l-iktar fuq il-lob Porto Lazio u Borussia Dortmund Rangers li naħseb huma iż-żewġ logħbiet l-oħra l-aktar importanti illi għandna f'dan il-grupp sa dan it-tant Roma Lecce imorru għal-ħin tal-mister bl-iskor ta' 1-1. Franco, tibda inti jekk jogħġbok? Iva, naħseb huma żewġ logħbiet interessanti miftuħin għal kull riżultat, l-erba' timijiet huma timijiet ta' ċertu portata, b'ċertu esperjenza wkoll u naħseb m'hemm ħadd favorit li fuq ieħor, fis-sens li f'dan l-istadju nemmen illi l-ewwel logħba forsi tkun daqsxejn iżjed kif taqbad tgħid fiha iżjed effett, iżjed determinanti għax ovvjament il-fatt li tilab l-ewwel logħba, speċjalment jekk tkun qed tilab away u forsi jirnexxielek tirbaħ il-logħba, avolja issa il-goal away u l-goal u se jagħmel differenza ma xorta nemmen illi l-ewwel logħba min jirbaħ l-ewwel logħba huwa dejjem vantaġġjat biex jgħaddi għall-round ta' wara. Aaron? Iva, minnaħatija naħseb forsi daqsxejn differenza mill-opinjoni tiegħi milli qed jgħid Franco, naħseb jiena Borussia Dortmund ma' Rangers, naħseb il-Borussia naħseb ħajkunu xi daqsxejn iżjed favoriti mill-Rangers, għalkemm ir-Rangers rajt għaddew mill-grupp naħseb jiena biex nerġa' naraw ir-Rangers ta' ftit ta' żmien ilu fejn kienu javvanzaw fil-kompetizzjonijiet, jarbħu il-kompetizzjonijiet lokali wkoll. Naħseb fadlinna biex narġaw narawhom dik il-potenza u naħseb jiena l-Borussia għandhom tim żagħżugħ mimli sort of keġġa għandhom fuq quddiem għandhom dik l-istilla ta' Haaland li ovvjament ittihom vantaġġ u naħseb għandhom xi ftit vantaġġ fuq ir-Rangers. Min-naħa l-oħra Porto Lazio hija logħba tista' tmur kull naħa bla dubju, iż-żewġ timijiet huma żewġ timijiet ta' ċertu qawwa u ta' ċertu esperjenza wkoll. Pero jiena bħala supporter Napolitan u naf li mal-Lazio hemm sarri li natana pjaċir kbir fit snin ilu inxaqleb lejn il-Lazio u ngħid ejja forsi għaddu l-Lazio. Mela, qabel ma nagħlqu wkoll l-aħħar aġġornament rendi wieħed Luqasin Tendrus wieħed Joseph Jojo Ogonupe ġib id-drol rendi fil-ħin miżjud tal-ewwel taqsima għal daqstant iż-żewġ logħbiet tal-BOV Challenge League ġew fl-iskor ta' 1-1 għal-ħin tal-mistrieħ. Grazzi għal daqstant il-Mark Schembri li wkoll apparti li jeni biex u għal-assistent tal-produzzjoni jen biex intellaw il-programm tal-lejla bħalma jagħmel kull ġimgħa kważi. Grazzi wkoll il-Mark li l-lum beda jaġġornana fuq dawn il-logħbiet illi kellna mill-BOV Challenge League. Grazzi wkoll lil Franco u l-Laron tal-li attendaw għal-program tal-lejla kif ukoll grazzi l-sponsors tagħna illi huma Gamebreaker, Beauty Wisdom u Lily's Health and Beauty. Il-ġimgħa d-dieħla il-program l-intervista ser ikun il-50 wieħed u fih ser neqilbu id-diskors għal-Formula wieħed. Dan għaliex ser nkunu qegħdin niċċelebraw il-karriera ta' wieħed mill-aktar sewwieqa popolari li kellna fil-padok u li irtira f'Diċembru li għadda qed nirreferi għaċ-champion Finlandiż Kimi Raikkonen. Mill-bqija bħas-soltu komplu segwu l-aġġornamenti kollha li qed intukom fil-paġna tal-Kamra Sportiva fejn ser nkomplu nitkellmu matul din il-ġimgħa dwar diversi sports li aħna nkopru skont l-aħbarijiet ukoll li jidħlulna niskużaw ruħna l-bieraħ il-video ta' analiżi għall-Loban Terempoli ma ħareġ imma kellna wkoll xi problemi tekniċi fortunatament solvejnihom.
Finalment ukoll infakkarkom li dan il-programm jekk għadkom kemm tħaltu magħna issa ser ikun fuq l-istazzjon uffiċjali tagħna fuq YouTube sa madwar sija u nofs oħra għal daqstant. Tinsewx iżżuruna hemmhekk u tafsu subscribe biex ma titilfu ebda mill-kontenut li qegħdin intellaw li jinkludu 49 programm tal-intervista sa mill-bidu ta' li bdejna dan il-programm madwar sena ilu. Sakemm nerġgħu niltaqgħu il-ġimgħa d-dieħla jien Antonello Bella ma tfadalli xejn ngħidilkom ħlief grazzi tal-li segwejtuna u lejl tajjeb. Saħħiet. Grazzi. L-intervista ġiet imwassla lilkom minn Beauty Wisdom, Game Breaker u Release Health and Beauty.